Xi qabelkom ħalli Insellmulkom, sinjuri, u nirringrazzjawkom tal-qedinaw għall-aħħar ġimgħa ta' xooter li minn hawn ftit ieħor ħajjinala s-siparju fuq, però sal-weekend ġej se nilħad hemm se nibqgħu hekk għandkom ħaġa fil-ċurba twin hawnhekk forsi indaħlu wilkom ta' malaj. Dan iridek kun naqa' sinċir miegħi. Iva. Meta tħares lejja kif tarani? Kikun ngħidlek il-verità nkun sinġir ikollhom jiċċensurawna u naqlaw multa l-aħħar 4 ijiem li fadlilna. Ġifieri x'għandek f'moħħol? Ndi għax kultant l-affarijiet aħna għad naħsbuhom mod, imma fil-verità jkunu mod ieħor. Ħanorik dat diagram ara. Jien ma nistax nifhem jekk tħares lejn dat diagram tajjeb għaliex qegħdin mix aħna mhux kulħadd jaf li nsuqu fuq ix-xelluk. Ma inti tittifhem ukoll li dik id-dejta kienet tal-1922 ġifieri, u probabbli toroq bil-kemm kien hawn kulħadd isuq għall-mouse fejrit u. Imma llum fiex qegħdin dik Llum kulħadd fuq ix-xelluk u. Ma nafx, għandna bżonn espert fuq. Bżobblu fuq karozzi żobblu ħadd kull aħħar darba li ħanna naħu wkoll. Dodgers. Hello, Jennifer. Ma mawla għandek, kol darba li nibda nifilm jax intersaw u minn l-ewwel taqbeż int fin-nofs. Xiex? Imma nixxi l-kodba tat-tifel. U ma tarax int il-mara tad-dar u tibmur tixxihom dawn l-affarijiet. Issa naqta' nibda. Ciao, love you. Xiet rejted? Imma ħanajlek importanti li tixtilu l-kodba t-tifel. Sorry, ma rridx nindaħħal. Dat-tifel. Dalla jikber mux jieħu l-biznis ta' missieru Lerner. Jien mux hekk għamilt. Ta' kodba x'jambiju. Ma rridx nindaħħal imma naħseb l-edukazzjoni importanti. U xi importanti. Ejja x'għandek bżonn ħabib tiegħi. Inti maċ li ma tix tindaħal. Ma la tindaħalx. Għandek raġun. Għandna din il-kwistjoni, aħna fuq ix-xelluk nsuqu le? Ejwa. Qed tara? U le. Taħseb mix tiġi. X'għattajt mix fin-1922 kienet mhux illum. Nispjega imma da koll l-istudenti għaw miegħi. Studenti, mdalla ma rridx tibgħat tittifel skola u inti ma mortx. Dawk insomma jien nallimhom milli skont iċ-ċirkustanzi tissuq. Ġieli fuq ix-xellok u ġieli fuq il-lemin. Għandik eżempju. Spjega nara ħanifhem. Kun għaddej, tajjeb qed tfittex parkin u tara parkin in-naħa l-oħra fit-triq tuwej. X'tagħmel? Mela tibqa' suq iddur mar-roundabout u tiġib il-magħruf. Too much ħesiele palba titriq aqsam hekk u idħollu. Dik illegali dik. Ejja noqogħdu sejja jien nallimhom il-prattika n-nies. Anke jkollok eżempju xi paċoċċu quddiemek sewwa qed isuq. X'tagħmel? U għandek lajn oħxon abjad hekk fil-ġiem x'tagħmel? Tagħmel tibqa' warajh sakemm jiġi post fejn bil-liġi tista' taqbż. Xiex l-indicator, tajjeb tawwalek tara ma tinfaqax u aqbesek u erġiet xoloq tistenna. Ma dik perikoluża ħafna. Isma' ħej, għax ħaddejaq Imma żomm. jew qed tiġi għall-parir. U ma teħdux parir. Imma żomm, jekk inti qed tallem lill-istudenti jekk ara kemm ħajkollna ġenerazzjoni ħażina ta' drivers. Ara, jien daqshekk għamilt riklami magħkom. Alright, anzi nippreferi mmur nixxi l-kotba tat-tifel milli noqgħod nagħlel magħkom, ara ngħidilha. Jennifer, ħammur jiena nixxihom il-kotba. Mandej tal-stationery, ejja dik il-bjunda. Helwa, mhux daqshekk imma helwa. Kont naf qabel mill-logħ kont mmur nixxihom la. Ciao għalikom, bye. Daqshekk, diki, xelluk. Sakemm. Iwa xemx sakemm ara ħanajdlek jiena biex nagħlqu bil-kbir u bis-sabiħ u ħanibqgħu nfakrukom fiha. Ħanagħlqu aħna żurna ħafna ċentri tal-anzjani. Min mar fin-nord, min mar fis-sawt. Imma li żgur li n-nies li jmorru jattendu dejjem ikunu ferħanin għax ma jkunux id-dar waħed u minn hawnhekk nappellaw lilkom biex tagħmlu bħalhom. Ħadurukom ftit minn matul din is-sena kollha fejn morna x'għamilna u dawk id-bissiem li kellkom intkom l-anzjani fiċ-ċentri. Bonġu għalikom! Alla jbirkek jent, Tajt nifsi, ma. Me kompli, tiqaf, xejja. Tas-sġiwi, issa mlinna waħda għan iffilmjawk, ta' Simply the best! Nilqawkom għall-isfilata tad-Daycare Center taż-Żurrieq. Għadek għadhom jolluk?
Mela għaw minn Bormla, għaw minn Ħamrun. Ma bewsa lilek. Oħra lilek. Jiena għalu li inti libsa labja ta' xtinna mill kutrum bajsi. Isma, x'tallimna l-lum? Srabla l-kappa. Ekkajdila, ila xisi għaddejja dik. Tajru l-iktar anzjani jieġu biex ikollhom kompanija? Għandhom jaqtaw album? U promiss li jekk jiġu ħajħodu pjaċir? U mela aħna nħajrukom kollha taraw Shooter! Yeah!